ħafna nies jaħsbu illi kull moviment li jagħmlu illi mhux qed jagħmluh ġol l-istudju jew il-ġim huwa strapazz. Allura llum ħan niddiskutu naqra x'differenza hemm bejn strapazz u bejn exercise. Mela, jekk inti mort għand it-tabib tiegħek, għand il-fiżjoterapist tiegħek, u jgħidlek pereżempju evita l-qbis, għal-mod tal-kelma, jew evita t-taraġġ, mela jekk inti jien naf qiegħda d-dar u jien naf qed tipprova tilħaq xi oġġett u qed taqbes għalih, dak huwa strapazz għax it-tabib se jisqallek dak evitah. Jekk inti tlajt mobbija xi taraġġ meta suppost ħabbar kubtejk ma titlax taraġġ, dak huwa strapazz ukoll. Però isu kważi spiċċajna morna f'dak l-estrem illi hemm min anke sar jaħseb illi jekk m'għandu xejn f'saqajh u jitla' taraġġ huwa strapazz. Mhuwiex il-każ. Ikun strapazz biss jekk inti mweġġa jew jekk inti qed tagħmel il-moviment ħażin. Mela jekk pereżempju tila xi taraġġ b'darek mawġa, alright, forsi tant qed terfa' affarijiet illi qiegħda mawġa ganċ, dak huwa strapazz, dak huwa ħsara. Imma s-saċ minnu nnifsu l-fatt li inti titla' taraġġ, li inti tiġġebbed għal xi oġġett, illi inti taqfel il-lazz, pereżempju titbaxxa biex tagħmlu sew. Dak ma strapazz xejn, dawk huma attivitajiet ta' kuljum, activities of daily living jgħidulhom, illi anzi permezz tal-exercise dawk tkun tista' tagħmilhom aħjar. Ġifieri ħafna nies jgħidulek jiena tajjibt il-posture, jien saħħaħt l-għadam, jiena l-għadam u l-ġogi qed juġawni inqas, pereżempju il-muscles għandhom iktar saħħa, allura l-exercise formali, dak li nagħmlu anka idealment ġo gruppi tajjeb, li nagħmluhom tal-inqas 3 darbiet fil-ġimgħa, idealment 4 u forsi anka iktar tajjeb, imma anke kien miraw għal 4 jkun tajjeb ħafna. U idealment nagħmluh f'ambjent ta' familja fejn hemm nies illi huma bħalna, nies illi għandhom il-goal simili tagħna, nies illi forsi bħalna bdew minn x'imkien li ma kienx għal-qalbhom. Allura qisu qed nagħmlu dal-oġġett qed nagħmlu dil-bidla flimkien, tajjeb, dak huwa l-aktar tip ta' exercise nirrekomandaw aħna. Dak awtomatikament ħajjejkom biex ma tkunu waħedkom id-dar jew ma tal-familja d-dar iwa l-attivitajiet ta' kuljum tagħmluhom sew ukoll. Allura llum ħanajdlek din ħaġa. Toqgħodx tiffissa fuq x'inhu exercise u x'inhu strapazz. Kwalunkwe moviment li qed tagħmel illi huwa tajjeb għalik mela m'intix mawġa, m'intix ħafna ħin mal-art pereżempju irkubtejk, timsaħ l-art pereżempju, m'intix qed taħsel il-platti inklinata l qudiem. Jekk inti qiegħda komdek qiegħda pulita l-poxxerija tajba, m'hemmx strapazz, m'hemmx perikli. Jekk tallim xi ħaġa minn dal-video ħadolbok tagħmlu like u share jekk jogħġbok u forsi anke tgħid nies oħra bih ħalli anke huma stess jitgħallmu bejn id-differenza exercise u strapazz. Niltaqgħu.